Kien plejer tal-futbol lab ma' żewġ klabb żewlenin f'Malta, lab ukoll mat-tim nazzjonali Malti, ma mbagħad rigbitu id-droga u rnexxielu joħroġ minnha rikib lura. Nhar Ħadd li għadda għamel ġirja ta' madwar 100 kilometru madwar Malta biex jgħid lill-Caritas li għenitu. Jismu Miguel Mifsud, ras imbras, grazzi tal-li ġejt. Grazzi lilek, Mario. Irkuprajt mill-ġirja? Iwa, ta' mhux 11 sija u aktar, bejwet u ieħor. Għamilna 11 sija u 15 minutes. Nista' ngħid illi iwa wara dak il-lejl ovvjament kelli tuħ tal-ħam kbir, imma nirringrazzja l-Alla llum il-ġurnata I'm well recovered. F'temp ta' 24 sija kemm? Let's say 48 hours after I was fully recovered. Kollu riżultat ta' taħriġ illi tagħmel, ġifieri tgħinek biex tirkupra u tirpilja malajr. Ovvjament, grazzi għal Fabio Spiteri, il-coach tiegħi, ġifieri konna very well prepared għal dan kollu. Nixtieq nisma' daqsxejn l-istorja tiegħek, inti kont tilgħab il-futbol. Tajjeb, wieħed tajjeb jgħid li ta' żgħira kont dejjem urejt potenzjal fil-sports, mod speċjali fil-futbol, fej kont ingħaqad man-nursery tal-Hiberians, fej għamilt kważi kull età tan-nursery, kif ukoll kont ġejt majjad biex nilgħab mat-tim tal-kbar. Ovvjament, along the run, forsi b'konfidenza żejda kelli U-turn, il-U-turn kienet ta' drug addiction fej ovvjament. Kemm sena kellek? Kelli bej nitkellmu da bat nesperimenta fl-età ta' 16-17 kontat żgħir fej kienu minor l-affarijiet, forsi qed nitkellmu fuq bej xorb marijuana u anke jista' jibqgħu ecstasy. Ovvjament tul dan iż-żmien imbagħad dejjem bdejt nigrava minn droga għal droga iktar heavy. U rnexxielek tibqa' tilgħab il-futbol tul da żmien kollu hekk? Kien hemm drabi fej jew xi żmien li jiena stajt inkompli nilgħab il-futbol, però l-ġismi ma bedix itini, ovvjament l-injuries kienu jkunu iktar u ma stajtx inżomm mal-intensità ta' training. Però sadattant sejjaħ ma' Malta wkoll. Imma huma mela so fażijiet differenti. Tajjeb wieħed jgħid li l-ewwel minn 6 sa 19-il sena kont ġejt irrekoverat l-ewwel darba li ħabbat il-bib tal-Caritas dajmur lura 1999 li kont spiċċajt b'suċċess u kont spiċċajt b'suċċess. U mbagħad rġajt nilgħab il-futbol fej għamilt xi snin tajjeb f'ħajti li kont rġajt nilgħab u hemmhekk kont rġajt mort lura mal-Hibs, bdejt nilgħab mal-Hibs fit-2000 kif ukoll irnexxieli nerġa' nilgħab u niġi majjad mat-tim ta' taħt 21 sena ma' Rejżaż u Farrugia nsellimlu minn hawn. Kif ukoll sena ta' wara ġejt majjad biex nilgħab mat-tim nazzjonali Malti. Mbagħad għaddew xi 4 snin u għaddejt ma' Slima Wanderers. Mbagħad ovvjament reġa' kien hemm relapse wara dan kollu. Di interessanti, ġi dak l-ewwel programm li dħalt fih. Kien hemm mument meta għadt li mad-droga ma nerġax immiss? Ovvjament, le, kont għadni żgħir, kont nemmen fija nnifsi li b'xi mod jew ieħor nista' forsi fil-weekend niġi premjat billi nista' nuża minn għalija li forsi ħajkolli kontroll li nuża darba kultant, darba fix-xahar ta' okkażjoni dejjem xtaqt. Nuqqas ta' maturità kont naħseb illi jiena nista' nieħu ta' darba fil. X'taħseb li kienet ittik id-droga? Id-droga ovvjament kienet ittini ovvjament boost u kont nħoss ittini self-esteem tiegħi kien jola sky high, jiġifieri konfidenza żejda iktar miegħi nnifsi, kont inħossni anka letteralment kont inħares lejn nies forsi b'mod differenti fejn jien aħjar minn ħadd ieħor. U meta jgħaddi l-effett tagħha? Meta jgħaddi l-effett tagħha ovvjament hija d-droga mela ħnibdew minn hemm. Id-droga hija pjaċir artifiċjali qed nitkellmu temporanju temporanju. Ovvjament il-bidu huwa
l-eronija ta' dil-biċċa xogħol li il-bidu huwa sabiħ, ħajtik ħajli qatt ma forsi inti esperjenzajt f'ħajtek, però il-konsegwenzi tagħha meta l-bniedem jibda jfittex dak il-pjaċir fejn inti ma tibqax issib. Il-konsegwenzi jkunu X'konsegwenzi għaddejt minnhom inti ġej? Kif affettwat lek ħajtek imbagħad? Ovvjament, nibdew minn dil-biċċa xogħol qed nitkellmu fuqha tal-futbol, fej il-futbol kien ifisser il-ħajja tiegħi kienet ibbażata mdawra ma' dal-isports. Ġifieri letteralment li tlift karriera tal-futbol, kif ukoll tul dan iż-żmien kelli anka businesses fej kont ta' suċċess ukoll, tliftu wkoll. Ta' kemm waqaft futbol? Ta' 20, ta' 28, isu ta' 28 sena, żgħir. Għal-karriera tal-futbol żgħir. Labt żgħir u waqaft żgħir. U n-negozju, mingħajr ma nispeċifikawx kien in-negozju, imma f'liema sens kif tlift in-negozju ħabba droga? Da prattikament qed nitkellmu dwar lejxin tiegħek fl-aħħar. Il-problema tiegħi qatt ma kienet meta jiena kont forsi hemm isfel fil-problema, għax dejjem rajt x'għamilt biex dejjem qomt u provajt nerġa' nġib li lil-nifsi, jiġifieri I'm good at coming back, jiġifieri kelli suċċess f'ħafna affarijiet apparti il-futbol anke fil-business fejn kelli kumpanija tal-scaffolding. Għamilt ħafna mix-xogħlijiet ta' swar u films u knejjes fejn kien il-problema kienet meta jiena kont nilħaq ċertu livell ta' suċċess dejjem. Kont pretendi li jien niġi premjat, li jiena nista' issa I can enjoy a bit li kienet id-downfall tiegħi fil-verità. Ta' madwarek kif kienu jieħduk? Ovvjament ta' madwari għaddew minn tista' tgħid minn kalvarju, jiena bniedem illi I get committed to everything I do. Jekk ngħid ħaniġri 100 kilometru ħanitfa' il-100% tiegħi u l-istess fil-ħażin hekk kont nagħmel, ġifieri I would go to the other extreme fej ġili għamilt jiem barra, ġili għamilt 5 days, 6 days laqqas ħadd ma jaffi ġifieri. Hemmhekk jiena nimmaġinallu m'għandi 3 tfal laqqas biss tad-dealer minn moħħi li t-tifel jagħmel lejl barra, ħseb wara ġifieri da ġib toqol u weġa' kbira fil-familja. Semmejthom inti tfal, kif jafu l-istorja tiegħek? Iva ta'. Irrakkuntajtilhom. Għandi tifel li hemm ta' 22 sena, huwa matur biżżejjed biex forsi nitkellem miegħu fuq dawn l-affarijiet, ra wkoll jista' jkun li ra mhux jista' jkun ovvja li ra bajnejh ċertu attaġġament tiegħi id-dar. Imma nirringrazzja l-Alla l-għonet li għandi tifel vera bil-aqal, l-affarijiet li ra flok affettwaw ħażin kiber minnhom u llum huwa vera kuntent li jiena qiegħed kif jiena le. U gburi bih? U gburi bih. U gburi bik wara li qed tagħmel. Ħara, fuq il-programm tal-Caritas, kemm il-darba għamiltu? Għat li għamiltu l-ewwel darba meta kellek kont għadek teenager kont tagħmel. Kemm il-darba għamiltu? Għax hemm il-long term livelli differenti. Dan u hemm ix-short kollox u ma jfissirx li jiena dħalt 4 darbiet u ma jfissirx li għamiltu kull darba b'suċċess ukoll, ġieli tlaqt u x'taħseb illi xtaq il-programm? Ejja mmur fuq l-aħħar wieħed, l-iktar wieħed riċenti li ovvjament inti qed tħossok issa li minn dan il-programm tak l-odda neċessarja milli nista' nifhem jiena biex taffaċċja l-ħajja mod differenti minn kif kien qabel. Taqbel ma li qed ngħid x'tib ta' għodda tak? Ismani, il-programm itik mela qed ta' kemm il-darba di il-programm dejjem qiegħed hemmhekk jippreparak għal dak li inti ħatiffaċċja ovvjament meta inti toħroġ. Il-programm jiena dejjem ngħidha jibda meta toħroġ mhux meta tkun hemmhekk. Meta tkun hemmhekk qiegħed imdawwar bejn 4 ħitan hemm l-istaff, jiġifieri hija you're in a secure place, jiġifieri però meta toħroġ barra ssib dinja differenti, jiena mhux ma kienx l-ewwel darba li daw l-affarijiet esperjenzajthom. Jiġifieri I was well prepared din id-darba mhux sa nagħmel għax l-odda kienet fija.
jiena darba rrid nara minn fejn ir-relapses qed jiġu u għalfejn qed nasal biex jiena nasal fejn nasal kull darba li nikseb suċċess. Tibża li terġa' taqa'? Illum il-ġurnata nibża le, aware iva. X'inhi d-differenza? Id-differenza hija li jiena llum il-ġurnata neħħejt il-familjaritajiet li kienu jwasluni għal dawn l-affarijiet tgħidli jinnaf per eżempju postijiet li there's places, per eżempju jiena llum il-ġurnata ma nixrobx għaliex għax ix-xorb dik kull ħaġa li jiena ma nibqax f'sikti u f'sober moħħim jiena ma jaħdimx. Mela allura dawn l-affarijiet kelli naqtalhom rashom. Issa qed tipprova tiżvoga f'affarijiet oħrajn. Għalhekk il-ġirja? Il-ġiri ovvjament jiena bniedem li nħobb dak l-excitement li l-endorphins fija u d-dopamin rrid insibha x'imkien bniedem li m'għandix kwiet irrid nagħmel xi ħaġa. Ovvjament peress li l-isports kien fija wkoll qabel u dan meta qbad nimxi u mbagħad niġri qajjim xi ħaġa fija li kontili ma nħoss u sibt mezz kif jiena nferraħ lil nifsi. Però sport differenti li għax il-futbol għand ċertu bżonn ta' ċertu tip ta' taħriġ. Issa qed tiġri fit-tul u ultra runner le, anke ġismek irid jaddatta ruħu għal kemm kienet diffiċli. Dil-ġirja għamilta wara sena taħriġ, pereżempju? Dil-ġirja għamilta wara sena u 3 xhur taħriġ. Ma kienx faċli, kienet ġifieri letteralment training ta' commitment, disċiplina enormi. Ejja nirrealizzaw daqsxejn il-ġirja li inti meta tħares lejha u tara r-rotta tiegħek, inti trejnjajta li din, imma meta tħares lejn din il-mappa u tara din ir-rotta x'jgħaddi minn moħħok? Possibbli jiena hekk jgħaddi minn moħħok? Ejja. Il-bieraħ tellajt fuq l-istorji tellajt il-GPS kif għaddejt, it's like a short clip ta' u bqajt naraħ, il-mara qalt li kemm ħaddum taraħ, għettila kultant laqqas nemmen li ġrejta, qed tifhem, però again nsellem il-Fabio Spiteri minn hawnhekk li ma kienx faċli mela li tiġri 100 kilometru mhijiex faċli, ħanibdew minn hemm. Pero l-iktar ħaġa diffiċli li kien hemm fiha mhux li ma tiġrix il-100 kilometru, kemm iż-żmien li kelli biex nasal għaliha. Daw is-sena u 3 xhur li għamilt kambjament anke fiżiku, x'hekk? Jiena sa sena u 3 xhur ilu meta ħadd id-deċiżjoni li nibda nagħmel xi ħaġa kont 119 kilo. Jiġifieri it was a very hard challenge. Kemm qiegħed issa ħażaq? Issa qiegħed 82. Ġifieri hija xi ħaġa ovvjament hija permezz tal-grazzja tal-Alla ġifieri li għandi s-saħħa li dil-biċċa xogħol għamilta u vera ninsab kuntent il-mod ta' kif għaqdet in-nies anke ħbib tiegħi u footballers li ntqajna ġew jagħtuk is-sapport tagħhom. Ġew jagħtuni s-sapport tagħhom. Tajjeb wieħed jgħid li hawn nies li jirrikonoxxu dat tip ta' sagrifiċċju li tkun għamilt, ġifri qed ikolli ħafna telefonati minn persuni li jixtuq jgħinuni iktar, ġifri fil-ħajja tipprova s-sabiħ tal-ħajja huwa dan li meta tipprova tagħti xi ħaġa lura minn qalbek u tagħmel kull sagrifiċċju tispiċċa tirċievi iktar milli tagħti. Inti għamilt tal-Caritas din. Għaliex ħassejt li kellek tgħinhom hekk? Ovvjament, il-Caritas meta ħabbat il-bib dejjem fetħuli u ġifieri u għenuni u llum il-ġurnata jiena grat għal dak kollu. Però fl-aħħar mill-aħħar mhux għalija biss, il-Caritas m'għenitx lili biss u dak ma ninseħ qatt. Għenet lill-familja tiegħi. Jiena minn hemm u minn hawn il-konsegwenza saqsejt għaliha. Jiena saqsejt il-ġenituri tiegħi qatt ma saqsew għalihom, il-mara tiegħi qatt ma saqsit għaliha u liedi qatt ma saqsejt. Dika kienet xi ħaġa li kont grat ħafna liha u bekk rid nagħti lura. Xi proġetti għandek għall-futur? Ħadd tiġri iktar minn 100 kilometru pereżempju? Dik hija x-xewqa tiegħi. Qed inħares races barra minn Malta, barra l-pajjiż. Ejwa, iktar minn 100 kilometru. Nibqgħu nsegwuk. Miguel Mifsud, grazzi ħafna tal-li kont miegħi għall-programm Ras Imbras. Thank you. Niltaqgħu kull jum Ras Imbras mit-2 sal-ġimgħa fit-3 ta' wara nofsinhar, fis-6 ta' filgħaxija u anke fuq YouTube. Nsemmilkom.